Anton Mizzi huwa l-ħaddiem tas-sena, premju li ngħata mill-Ministeru għal Għawdex. Mizzi huwa assistent reġistratur tal-qorti u ġie premjat tal-ħidma u dedikazzjoni tiegħu fih dan id-Direttorat għas-Servizzi tal-Klijent. F'kummenti li ta' wara li ngħata l-premju spikkat l-umiltà tiegħu. Qatt ma stennejta, però naċċetta b'umiltà. B'umiltà għaliex nemmen li jiena minkejja li dejjem għamilt ħilti kollha biex nagħti l-aħjar li nista' minn dak li rajt illejla sirt naf u ġejt konxju ta' kemm hawn ħaddiema impenjati u dedikati f'xogħolhom. Ħassejtni li jiena spok waħda minn rota kbira. Waqt is-serata li tellet intqal li l-bord tal-għażla nnota kif il-persuna magħżula għal dan il-premju għandha karattru sod bi snin ta' esperjenza fil-qasam tax-xogħol u sens qawwi ta' tmexxija u motivazzjoni. Is-serata premjat ukoll ħaddiema minn diversi taqsimiet li kienu nominati f'kategoriji differenti mill-istess kollegi tagħhom. B'kollox kien hemm 51 nomina, żieda marġinali fuq is-sena preċedenti. Dawn in-nominazzjonijiet waslu fost l-oħrajn minn 7 direttorati li jaqgħu taħt il-Ministeru għal Għawdex. Matul iċ-ċerimonja l-Ministru għal Għawdex Justin Caruana qalet li l-ħaddiema huma l-aqwa riżors li għandu pajjiżna. Fil-waqt li ringrazzjat lil ħaddiema kollha, il-Ministru Caruana temmet tajt li għalkemm din is-serata qed tippremja lil ħaddiem wieħed jew grupp ta' ħaddiema fost dawk nominati, fakret li kulħadd hu rebbieħ bil-ħidma u d-dedikazzjoni li kull wieħed u waħda minnha juri fix-xogħol u r-riżultati li qed jikseb Għawdex huma prova ċara tal-ħidma li għaddejja. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.